Il-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana qal li fil-pjanijiet tiegħu għall-ekonomija quddiem sfidi internazzjonali bla preċedent, il-Gvern qed iħares fit-tul. Waqt li kien qed jiġi intervistat fil-programm Extra fuq ix-xandir pubbliku huwa tal-garanzija tiegħu li l-Gvern jinsab ippreparat biex jibqa' jgħin il-familji u n-negozji jilqgħu għal pressjonijiet ikkaġunati mill-isfidi internazzjonali bla preċedent anki jekk dawn jippersistu għal snin. F'dan il-pajjiż m'għandniex kollox perfett. Imma naħseb il-mod koraġġuż ta' kif qegħdin nindirizzaw l-affarijiet, ta' kif qegħdin nofru ċertezza, ta' kif qegħdin ngħidu li ħankomplu għaddejjin mhux fil-ġimgħat li ġejjin, imma fix-xhur hemm bżonn is-snin li ġejjin. Dan kollu għandu jpoġġi serħan ta' moħħ f'kull min il-lejla tjarana. Fil-waqt li qal li naturalment ċerti effetti tal-isfidi internazzjonali jinħassu xorta waħda, irrimarka li s-sitwazzjoni f'Malta hija bil-wisq aħjar minn ta' pajjiżi Ewropej oħra fejn in-negozji qed jagħlqu minħabba li mhux ilaħqu mal-kontijiet u n-nies inkwetati dwar kif se jlaħqu mal-kontijiet. U spjega li kieku l-Gvern Malti mhux jissussidja l-kontijiet tal-enerġija, il-kontijiet kienu jolew b'mod eżorbitanti. Il-Ministru għall-Finanzi spjega li din il-miżura tal-Gvern ippermettit l-ekonomija tibqa' għaddejja tajjeb. Għax kieku ma sarx dan, il-kumpens għall-għoli tal-ħajja kien ikollu jkun madwar 25 euro u dan il-pis mitfuħ fuq min iħaddem kien iwassal biex l-ekonomija tieħu daqqa l-isfel ta' 2.5%. Il-Ministru Clyde Caruana qal li l-Gvern mhux se jmur għal politika ta' austerità kif kien għamel il-Gvern Nazzjonalista fl-2009 meta fi kriżi internazzjonali li kienet ferm iżgħar minn dik tal-lum tefa' l-pis fuq il-Maltin u l-Awċin.